kemm il-darba smajta. Jikkwotaw li Ġesu Kristu l-bieraħ u llum huwa l-istess jibqa' għal dejjem, u allura Ġesu għamel mirakli u allura llum nippretendu wkoll li jibqgħu jsiru l-mirakli. Għalli kieku la darba Alla kellu t-tempju tiegħu darba f'Ġerusalemm, allura llum ukoll irid ikollu t-tempju tiegħu f'Ġerusalemm. U la darba kien hemm il-festi, 7 festi reliġjużi tal-Lut, allura wkoll illum għandu jkollna l-festi jekk nirraġunaw hekk b'dan il-mod dilettantesk ma naslu mkien. Rridu wara li l-ħadd li għadda rajna x'kien l-iskop tal-mirakli. Għalfejn Alla kellu bżonn li jindaħal b'mod dirett fil-korsa normali tal-ħajja tagħna. Fil-affarijiet jiġru anke b'mod prevedibbli li nafu se jiġi għax hemm ċerta ordni, però Alla ndaħal dik l-ordni. Tajjeb? Alla kellu jagħmel hekk bil-fors biex jifdina, biex isalvana. Li kieku li bent Alla ma sarx bniedem u dan huwa miraklu ta' bilħaq meravigliuż mhux vera. U li kieku ma qamx minn bell-imwiet, konna nkunu bla tama. Ġifieri kull Kristjan tal-liema tikketta għandu wara daru u ġej mill-liema denominazzjoni. Jekk huwa Kristjan ta' vera, jemmen fil-mirakli. Għall-inqas f'dawk il-mirakli li jgħoddu għal salvazzjoni tagħna. Ċertament li meta naqraw l-Iskrittura Mqazza huwa ktieb li isak tidħol f'dinja oħra vera għax tibda taqra dwar mirakli u tgħid illi fil-ħajja normali tiegħi ma narax l-istess tip ta' mirakli li naqra dwarhom l-imġidmin jitfejqu, saħansitra il-mejtin iqumu minn bell-imwiet. Isa dinja differenti. U il-fatt li hekk il-Bibja li tagħtina rekordju ta' kif Alla ndaħal, intervjena b'mod ħaj, b'mod konkret fl-affarijiet tagħna l-bnedmin, għalina li nemmnu hija konferma kif l-Iskrittura ġejja minn għandu. Hemm konferma oħra tal-profezija. Hemm żewġ affarijiet illi l-infidili nies ma jemnux iridu jaraw x'jagħmlu bihom. Il-mirakli li jgħidulek dak huma leġġendi tal-Lut, tagħtix kaso. U l-profezziji. Profezziji jeħelsu minnhom li jgħidulek dawk inkitbu wara li ġraw l-affarijiet, mhux qabel. Però biex tajtek trid tagħmel suwiċidju intellettwali x'kulħadd jaf li jekk Iżajja kiteb il-famuża profezija tiegħu dwar il-kruċifissjoni ta' Ġesu Kristu, ċertament ma kitibiex wara illi seħħet il-mewt ta' Kristu fuq is-salib. Illum però ninsabu mhux ċirkondati, ninsabu invażati bi claims ta' mirakli minn kull naħa. Minħa kattolika, minħa pentekostali u karizmatika, u jpenġuna koroħ għax jgħidulna intom ma temmnux fil-mirakli. Li naħseb hija akkuża irresponsabbli ħafna meta nismaħħa jiena nitnikket. Għaliex fil-waqt li huma jridu jippużaw bħala il-Kristjani ta' vera illi aħna nilqaw u nemmnu fil-mirakolus u għandna nies li anke jagħmlu l-mirakli. Aħna allura il-ħajja tagħna hija ħajja kwieta, il-mor fuq ix-xogħol u b'integrità u b'onestà nagħmlu dmirna u nfittxu li l-familja tagħna mmexxuha fil-biża' Alla u li fil-qima tagħna nqimu l-Alla b'reverenza u fil-biża' li jistħoqlu. U m'għandniex dawk il-fanfarunati u dawk il-kummedji li jsiru nsejħulhom kummedji, infatti għandhom il-palk ukoll fejn isiru tal-kummedji tal-mirakli. L-hekk imsejħin mirakli tagħhom. U allura jiena ngħid aħna m'għandniex fidi jew qegħdin naqalbu kollox taħt fuq. Il għaliex jekk infakkarkom fl-istorja ta' Gideon il-mulej sejjaħlu l-anġlu tal-mulej derlu għallu il-mulej huwa miegħek u gwerrier qawwi.
ħajtieħda l-kompitu biex jeħles l-Iżraeliti minn taħt il-ħakma tal-Midjanin l-edewa tagħhom u il-mulej miegħek u gwerrier qawwi. U Gideon qal li Sidi, jekk il-mulej magħna, għaliex ġranna da kollu? Fejn huma l-mirakli tiegħu kollha li qalulna bihom mis-sirjietna meta qalulna ma tellgħniex mill-Eġittu l-mulej? Iżda l-mulej telaqna u rħiena fid-dejn il-Midjanin. Qegħdin tifhmu x'qed jiġri hawnhekk? Gideon qed jipprotestalu lill-anġlu qed jgħidlu kif jista' jkun magħna l-mulej meta aħna għaddejjin minn tant ħajja miżera, attakkati mill-edewwa tagħna, kienu raġuni għala, kienu dużu bid-djenti. Insew il-liġi tal-Alla. Insew lill-Alla tal-Patt. U Alla kien qed iddixxiplinhom. Però Gideon ġab skuża, mhux bħal dari mis-siriet qalu li raw il-mirakli mulej fetaħ il-Baħar l-Aħmar għaddew minnu u daw dal-affarijiet kollha. Issa xejn. Wara Gideon fin-nuqqas ta' fidi tiegħu u fid-debolizza tiegħu qed jipprotesta kontra Alla. U qed jgħidlu m'għadniex naraw dawk il-meravilji illi mis-sirjietna għallunna bihom. U il-mulej dar lejh u qallu mur b'din il-qawwa tiegħek u eħles l-Iżrael minit il-Midjanin, minix jien li bagħtek u dik li għandna bżonn illum. Għaddew 20 seklu minn Ġesu tal-għalura fis-Smewwiet u Ġesu batna bl-awtorità u l-kman tiegħu. Morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Evanġelu kull maħluq min jemmen u jitgħammed ikun salvat, min ma jemmenx ikun ikkundannat. U aħna rridu niddomandaw bħal ma għamel Gideon illi mal-kelma potenti tiegħu illi kapaċi salva lin-nies naraw mirakolus. Imma intom forsi tgħiduli għadna kif qrajnija. U dawn l-eliem, dawn il-mirakli akkumpanjaw l-dawk li jemnu. Iva, hekk ġara l-apostli u xi wħud mill-kollegi tagħhom illi pritkaw il-Vanġelu l-ewwel darba f'dik il-ġenerazzjoni kellhom ukoll il-konferma tal-mirakli. Dan rajni il-ġimgħa l-oħra fejn għadna u kkonfermajna li wieħed mill-iskopijiet kbar tal-mirakli u sabiex Alla jawtentika jivverifika illi dawn in-nies tiegħi huma messaġġiera tiegħu qegħdin jgħaddulkom l-Evanġelju tal-grazzja tiegħi. Però llum irid nistaqsi. Hawn apostli llum? Hawn profeti bħalma kien Ġeremija u Iżajja u Eżekjel u Mosè? Għax huma dawk it-tip ta' nies li kienu jagħmlu l-mirakli. Dawk li kienu l-kelliema tal-Alla. L-ambaxxaturi tal-Alla. Aħna rċevejna l-kelma tal-Alla min għandhom. U iva, ekku, Ġesu bagħathom biex ixandru, tom l-awtorità li jagħmlu l-mirakli sabiex jissiġilla il-kelma tiegħu bħala kelma min għandu u allura ma kienx kelma li vvinta l-Apostlu Pietru jew Pawlu jew Mattew, ma kienet il-kelma tiegħu moddija lilna permezz ta' dawn in-nies. U allura llum il-ġurnata meta ħin kollu nisimgħu dwar in-neċessità li l-mulej jkompli jagħmel mirakli. Jiena ngħid li n-nies illi qegħdin jiddomandaw il-mirakli mingħand Alla, meta Alla huwa sovran u jagħmel mirakli meta jridu. U kif u fejn rridu. Meta n-nies jiddomandaw illi jsiru mirakli, il-domanda tagħhom hija waħda żmerċa żgur. Għaliex? Għall-inqas li naraw mill-Iskrittura biex nissettilgħu din il-kwistjoni, naraw li kull fejn kien hemm nies li talbu jew xtaqu mirakli għamlu dan biskop ħażin. L-ewwel wieħed xmun is-saħħar meta ra li Pietru
permezz tiegħu l-Ispiritu Santu qed jingħata lin-nies u n-nies jibdew jitkellmu bl-ilsna u tant kien impressjonat illi l-Pietru qallu għatini wkoll din is-seta sabiex fuq min impoġġi idejja jirċievi l-Ispiritu Santu. U x'mun Pietru qallu ħajintilfu flusek miegħek għax ħsibt li lotja talla tista' tinxtara bil-flus. Int l-għandek sem u laqqas sim f'dil ħaġa għax qalbek missew qudiem Alla. Mill-ewwel kixfu. Riet il-mirakli, riet li jkun kapaċi jagħmel miraklu, illum irrid nafżaku inhu ħafna quacks, ħafna montebanki, nies li jridu jgħadduna passata, nies li jridu jgħadduna mingħajr il-labra, nies li jitqu bina bl-iskop biex nagħtuhom il-flus. U jagħmlu minn kollox fuq il-medja, fuq il-television, fuq l-internet, kunu afżati l-aħwa. Ħafna nies li huma ċarlatani. ċarlatani fil-vera sens tal-kelma, m'għandhomx l-interess tal-avvanz tal-Evanġelju. L-interess tagħhom huwa f'butek. Kif ħajavvanzaw il-prestiġju, il-fama, il-popolarità tagħhom sabiex jakkwistaw. Dik Pietru wkoll afżana fuqha dwar dawn il-profeti folots li huma jipproliferaw fostna. Però meta min jiddomanda miraklu sempliċement biex jitteverti. Sempliċement biex jara xi ħaġa mhux tas-sod il-ħajja boring li dejjem l-istess, imma jekk nara xi ħaġa spettakolari għall-inqas niddeverti ftit. U Erodi s-Sultan kien wieħed minnhom. Meta Pilatu bat il-Ġesu għand Erodi, tajjeb, Erodi feraħ. Luqa 23 vers 8. Meta Erodi ra l-Ġesu feraħ ħafna. Għax kien ilu żmien twil jixtieq jarah. Billi kien sema ħafna ħwejġ fuq. Jekk inti kont tixtieq tara l-Ġesu u kont ilek għax ma mortx fitxu. Għax ma ħriġx mill-palazz tiegħek u mort tara kif jotta għalik da Ġesu ta' Nazaret. Ma daba immissa li ġie għandu u kien jittama li jara xi miraklu magħmul minnu. U Ġesu għamel miraklu qudiemu laqas xejn. U Ġesu der mqajjem minn bellimwiet lil dawk li m'emmnux fih laqas xejn. Il-min der il dawk li kienu diġà jemmnu fih. Il-mirakli għal ma jagħmilhomx biex jagħtina wirja spettakolari b'xejn. Palli kieku ħammorru s-serkis, nagħmlu nofsija niddevertu u nibqgħu kif aħna. Rajna l-iskop tal-miraklu huwa ħafna aktar sublimi minn hekk. Allura meta wkoll il-Fariżej darba fost oħrajn marru fuq Ġesu u biex jittestjawh jew biex iġarbuh xtaquh illi jurjhom xi miraklu mis-sema. Bħalli kieku ma kienx għamel biżżejjed. Ma kienx għamel biżżejjed. Ridu ieħor. Min ma jridx jemmen, tista' mhux tagħmillu l-ilma jisfen, tista' mhux timmultiplika miraklu qudiemu għax iktar webbes rasu. U jiġebu qalilhom Ġesu. Meta jsir flaxija tgħidu se jagħmel bnazzi għax is-sema ħamrani u filgħodu se jagħmel maltemp illum għax is-sema ħmar sewdien, ja ipokriti. Ma kellhom skop tajjeb li jaru miraklu. Ġesu ipokriti. Ipokriti. Sibu skuża. Biex tibqgħu kif intom. Intom tafu tarfu ċis-sema iżda ma tafux tarfu l-elim ta' żminijiet. Nisel ħażin u żieni irrid elm. U dan huwa n-nisel tal-lum ukoll aħwa. In-nisel tal-lum. Il-ġenerazzjoni tagħna llum trid miraklu. Iżda lilu lil dan nisel ma jingħata l-ebda miraklu. Ħlief il-miraklu tal-profeta Ġona. U ħallihom itelaq. Daqshekk qatalhom iż-żarda. Ma baqax jitratta magħhom. Ma baqax jkompli jgħallimhom u jkun paċenzjuż magħhom. Miraklu x'ħantikom, miraklu wieħed. Il-miraklu ta' Ġona il-profeta. Fil-Vanġeli l-oħra jispjegana xu il-Ġesu nnifsu li miet dam 3 ijiem fil-qabar. Mbagħad kien irxuxatu. Dak huwa l-miraklu illi Alla jrid jikkonfrontak bih. Jekk m'intix lest li temmen. Illi Alla qajjem il-libnu glorjuż minn bellimwiet m'hemmx tagħmel għalik.
Tista' mhux tara mirakli u tista' mhux tara saqajn jitwalu, u claims ta' kanser jitfejqu għax mitluf kontu mitluf tibqa'. Infatti Ġesu nnifsu illi lil Filippu qallu ma temminx li fil-missier u l-missier huwa fija. Għallina jekk ma temnunix, emnu fl-emejjel li nagħmel, ġifier fil-mirakli. Ġifier Ġesu qed jinkoraġġixxi lil dawk li jemmnu fih diġà. Araw il-mirakli li għamilt, ħalli l-fidi tagħkom tkun ikkonfermata u temnuni ma jkollkomx dubju fija. Qalbkom tkun issettiljata, tranquilla fija. Imma lil dawk li feċċew il-mirakli għax riedu miraklu għall-familja tagħhom, għall-fejqan ta' xi ħadd jiġi minnhom, għall-avvanz personali tagħhom, Ġesu f'dak il-każ ċanfarhom. Għandna l-raġel nobli fi-Ġwanni 4 illi mara Ġesu sabiex ifejjaqlu lill-għaddej tiegħu. Qallu mbagħad Ġesu jekk ma tarawx mirakli u eġubijiet ma temnux. Qed iċanfru hawnhekk. Vera jew le? Il-fatt illi Alla s-soluzzjoni tiegħu għalina hija bil-fors, bil-mirakulus? Le. Le. Ġesu ħenna għalih infatti kompla billi fejqu mingħajr ma mar miegħu. Ġifieri li nitolbu għal mirakli. Pensa su mistoqsija fl-aħħar mill-aħħar. Għadhom isiru mirakli llum ma jistax tkun iżed dirett minn hekk. Għadhom isiru mirakli llum. Hija mistoqsija open-ended. Jekk taqra l-Bibbja kollha minn 10 sa 10, Testament Ġdid speċjalment, m'hemm imkien ċar u tont u jgħidlek li l-mirakli spiċċaw jew il-mirakli se jkomplu matul iż-żminijiet sal-aħħar tad-dinja. M'għandniex tweġiba ċara. M'għandniex. Però mbagħad skont kif inti tiddefinixxi l-miraklu. Naf żgur ħafna minnha jiddefinuh bħala xi ħaġa fejn naf jiena. Dak li jiena nsejħilha emil tal-providenza t'Alla jew emil speċjali tal-providenza t'Alla, forsi xut minnkom sejħulu miraklu. Sakemm qegħdin id-definizzjoni tagħna hija differenti ma nista' naslu. Jiena l-miraklu għalija huwa xi ħaġa evidentement l-emil t'Alla, tajjeb. Normalment magħmul minn xi ħadd li huwa kelliem tiegħu biex jawtentikah, biex javvanza s-saltna tiegħu bi skop qaddis. Meta kont żgħir kelli pastor Amerikan u mhux darba jew tnejn kien jirrakkonta stejjer meta ġrawlu l-mirakli. U darba qal meta kien għadu qed jiżżewweġ, kien għadu pjuttost żagħżugħ u kien għadu l-kulleġġ u ma tantx kellu flus f'idejh u anke ġieli għaddew mingħajr ma kielu fl-għaxija. U darba qal illi ma kellhomx jieklu, fetaħ il-bib ta' barra u ra kaxxa mimlija bil-preserve u qal x'miraklu kbir Alla għamel miegħi. X'miraklu kbir. U jiena dakinhar għalkemm kont għadni pjuttost b'sebgħi fħalli, issa skumu għalli ma dak mhux miraklu. Għamilek jiena mmur id-dar u għandi kaxxa tal-kartun nimla bil-bulu beef u bil-landi tal-preserve u mmur nagħti għal xi ħadd li jinsab batut. Qed tifhem? Qed nagħmel miraklu jiena. X'qed nagħmel? Qed nagħmel qatt ta' karità. Qatt ta' karità. Jekk kull ħaġa li tinserta hija pinġuta għalina u tinserta kombinazzjoni magħmula maqtuha propjament għalina u timpressjonana,
mhux neċessarjament huwa miraklu. Noqogħdu ħafna attenti. L-indikazzjonijiet però fit-Testament il-Ġdid, l-indikazzjonijiet kollha juru illi il-mirakli almenu kif kienu jagħmluhom il-profeti u l-apostli u supremament Sidna Jesu Kristu m'għadhomx isiru llum. U jekk għadhom isiru, żgur mhux permezz ta' nies bħal Pietru li jgħaddi u d-del tiegħu ifejjaq il-morda jew Pawlu bl-imkata li kien ikollu ta' fuq ix-xogħol kienu jfiqu morda. Faith healers, dak il-famużi faith healers, għalihom ma kollha ċarlatani. Mhux vera jfejqu. Jekk jfejqu mart psikosomatiku bħalma jiġri fil-Kattoliċeżmu, fil-Maomettanizmu, pratikament f'kull reliġjon. Jekk għandek persuna li huwa karizmatiku biżżejjed, li kapaċi influenzak biżżejjed biex jimpressjonak moħħok, il-ġisem kapaċi jirrispondi għal dik però dak mhux miraklu. Se jaħlu li trid, però mhuwiex miraklu. Kif għattilkom l-indikazzjonijiet huma li m'għadhomx isiru. Però b-Bibja ma taqtax iż-żarda, ma tagħmilix ċarissima illi l-miraklu mhux ħajbqgħu isiru. Għaliex? Għax għad fadal mirakli x'isiru li huma profetizzati u mhux mirakli żgħar. Mhux il-miraklu l-aktar fondamentali tajjeb huwa tal-ħolqien. Il-ħolqien. U l-miraklu tal-fidwa tagħna huwa l-irxox ta' Kristu. Mirakli bħal dawn ma f'kategorija għalihom. Vera? U Alla għallimna diġà xemm merfuħ għall-istorja tad-dinja. Il-fatt li Ġesu għad jerġa' jiġi u mal-miġġa tiegħu se jqajjem l-umanità kollha mill-mewt. Għajdu li intom x'tip ta' miraklu għadak. Miraklu mhux eċċezzjonali, mhux grandjuż, miraklu illi għaż biss nistgħu nimmaġinaw li n-nies kollha minn Adam sal-aħħar Alla jaf x'sar bil-ġisem tagħhom u se jqajmu l-mewt. Moħħi ma biss jibda biex jimmaġina kif jista' jkun. Kif jista' jkun. Għax Ġesu qajjem Lażru huwa miraklu fenomenali wara kien ilu qiegħed mejjed, u Ġesu għamel hekk biex jurina minn qabel li hu kapaċi bħalma qajjem wieħed kapaċi qajjem l-umanità kollha mill-mewt. U għalhekk naħseb jiena m'hemmx maqtuħ ċaru tont. Għax Alla qatt jerġa' jindaħal. Ma bħalma fi żmien minn Malakija l-aħħar profeta tat-Testament il-Qadim sakemm der Ġesu Kristu. Għaż Ġwanni ma għamel ebda miraklu, sakemm der Ġesu Kristu. Tajjeb għandek stretch ta' 400 sena fejn nafu żgur li la kien hemm profeti u laqas kienu qed isiru mirakli. Ġa hemmhekk diġà turina illi bħalma Alla ħalla 400 sena ma saw mirakli, jista' jkun li qegħdin ngħixu fi żmien bħal dak. U jista' jkun li qegħdin nagħmlu żball jekk għandna niddomandaw bħalma għamel Gideon. Fejn huma l-mirakli ta' dari? Jista' jkun li aħna qegħdin waħlu f'Alla li mhux jagħmel mirakli meta Alla tagħna issa mandat ieħor. Il-mirakli l-aħwa kif għattilkom jawtentikaw l-Evanġelju bħala il-messaġġ ta' tama li din l-umanità għandha bżonn. Il-Vanġelu jekk huwa awtentikat mill-Apostli f'dik il-ġenerazzjoni apostolika ġifieri, meta l-Apostli kienu qegħdin qiegħdu il-pedament tal-Knisja bit-tagħlim tagħhom. U Alla qed jikkonferma bil-mirakli li dak li kienu qegħdin jagħmlu kien min għandu. Pedament, kemm il-darba tqiegħdu? Ripetutament, hemm bżonn ma' kull ġenerazzjoni terġa' tagħmel pedament, jew itqiegħed darba imbagħad hemm superstructure.
il-binja propja illi timbena fuq dak il-pedament. Għalhekk fl-ittra lill-Lud jgħidilna illi l-Vanġelu beda biex jkun pritkat minn Sidna Ġesu Kristu, kapitlu 2 vers 3. Kien l-ewwel imxandar mill-mulej innifsu u imwetta għalina minn dawk li semgħuh Alla wkoll jixdilhom sew b'mirakli u kemm beġubijiet u emejjel ta' seta' u ta' kull xorta u doni tal-Ispiritu Santu skont ir-rieda tiegħu stess. Ġewwa qed jgħidilna li l-Vanġelu li beda jkun imxandar minn Ġesu kompla jiġi mxandar mill-Apostli, kien ikkonfermat bil-mirakli u la darba huwa kkonfermat jiena l-Italja nistri hemmhekk. Għandna messaġġ awtentiku ikkonfermat, tajjeb, ikkonfermat u allura m'għandniex għalfejn niddomandaw aktar mirakli. La darba dawk il-mirakli saru biex jikkonfermaw il-Vanġelu. Il-pedament hija darba l-Apostlu Pawlu fl-Efesin 2 jgħidilna li intom issa tinsabu mibnijin fuq il-pedamenti tal-Apostli u tal-Profeti b'Ġesu Kristu nnifsu bħala l-ħaġra tal-għareb. Ġifieri l-Knisja anke f'dak iż-żmien tal-Apostli, Pawlu qed jgħid lin-nies il-Knisja ta' Efesu intom issa mibnijin fuq dan il-pedament tal-Apostli u tal-Profeti. Tajjeb, huwa evidenti li profeti u apostli illum il-ġurnata spiċċaw. Ma ċem postom għaliex kienu pedamentali. Għamlu xogħol speċifiku, xogħol importanti, ħallewna l-verità tal-Alla bil-miktub sabiex tkompli matul il-ġenerazzjonijiet għalina ħalli aħna nimbnew fuq il-pedament tagħhom. Għalhekk Ġesu qalilhom li min jisma' lilkom jkun jisma' lili. U min jilqa' lilkom jilqa' mhux lili imma wkoll lil min batni. Tajjeb allura m'għandniex għalfejn nkunu intimidati l-aħwa. M'għandniex għalfejn nkunu bħalli kieku nitlu f'20 kemm il-darba jisimgħu u jagħtu dar-rapporti ta' miraklu x'qed isir, rakkonti stravaganti kemm fil-Kattoliċiżmu, tajjeb, u mirakli. Ħanejdlu ma tal-biki, għax ma nafx b'min iridu impressjonaw dak it-tip ta' mirakli li l-osti qatru d-dem u affarijiet ma nafx l-iskop tagħhom. Ħlief illi biex jikkonfermaw minn għalihom dottrina falsa, ta' transustanzazzjoni li l-ostja tinbidel fil-ġisem ta' Kristu li evidentament mhix vera. Ma wkoll fost ħutna pentekostali illi qegħdin iselġu il-sitwazzjoni. Qegħdin jinsew x'inhu l-vera mandat tagħna. L-ewwel rridu nadottaw attitudni illi ma nkunux gullible, ma nkunux nibilgħu kollox. Nkunu mzazen. Ġwanni, infatti, wissinu jgħidilna l-aħwa temnux f'kull spirtu. Iżda raw jekk l-spirtu mhix ġejjin minn Alla x'ħarġu barra fid-dinja ħafna profeta qarrija. Da jikteb forsi fis-sena 90? Ġifieri, u qed jgħid illi mhux xi wieħed jew tnejn, ħafna profeta qarrija. Ħafna profeta qarrija. Tantu hekk illi jekk jiena ninsab ċert isirux mirakli folot isiru ħafna. Ħafna. Ix-xitan huwa bieżel. Però Alla kellimna ċar naħseb jiena. Alla kellimna ċar. M'għandniex għalfejn ninfixlu, tajjeb, anke jekk ikolli nara dak li f'għajnejja jidher miraklu. Xorta waħda irid nittestja biex nara il-validità tiegħu. Xorta waħda. Deuteronomju 13. Mosè wissa lin-nies. Meta jqum fostkom xi profeta, jew xi ħallim il-ħolm u jagħmel quddiemek xi elm jew xi miraklu. Jew mhux qed jgħid huwa miraklu. Mhux qed jiddistingwix fals jew ġenwin, imma jagħmel xi ħaġa tant stupenda, tant straordinarja.
U l-elm u l-mirakli li fuqhom kelmek isiru billi qal ħammur wara l-lat oħra li ma kontx nafhom u ħanaqduhom la tismax il-kliem ta' dak il-profeta. Ġi ma nix nimxu fuq dak li arajnejna. Imma dak li qed jagħmel mirakli. X'messaġġ qiegħed jgħaddilna? Huwa messaġġ li jorbotna aktar lejn Ġesu Kristu, li nfittxu s-saltna tiegħu, illi nikbru fil-qdusija tagħna, jew qed ibedna minn Alla. U allura hekk tibdew tindunaw kemm il-mirakli tal-Kattoliċiżmu vera, mirakli jsiru biex mela allura qgħid ir-Rużarju, mela allura tlob qaddis qed ibeduk minn Alla. Hawnhekk jgħidilna li dak it-tip ta' profeta għandu jingħata l-mewt. Tant hija xi ħaġa serja ma tipprova dak li jkun tiżvijah mit-triq tal-verità. Ġesu jgħid li fil-ġudizzju ħafna jidru quddiemu u jgħidulu mulej ma minnix ħafna mirakli f'ismek u għallimna fil-pjazzezz tagħna u għamilna ħafna ġubijiet f'ismek u Ġesu jgħidulhom ma kontx nafkom. Tbedu minni, intom li tagħmlu l-ħażen. Nasbinja twissija pertinenti ħafna fil-ġurnata tal-lum. Għall-inqas minn dal-aħħar 100 sena minn żviluppa il-moviment karizmatiku pentekostali. Għandna l-fejn niftħu id-dnejna, għandna l-fejn qogħdu attenti. Li mhux kull claim hija valida. Aktar meta nafu li hemm nies li qed jippruvaw jgħadduna minn għajn il-labra. Laba, x'inhu l-mandat ta' x'inhu il-fokus, x'għandu jkun l-importantissimu għalina bħala Knisja. Għalina bħala disċipli ta' Ġesu fil-ġenerazzjoni tagħna illi ħanippruvaw nimpressjonaw lin-nies mitlufa li huma imwebsa fid-dnub. U ħanippruvaw nagħmlu nagħtuhom show. Jaħoslulhom il-Vanġelu u nappellawlhom biex jindmu jduru lura li Alla. Alla li huwa fis bihom, li huwa nkurlat bl-imġiba ħażina tagħhom. U li jekk imutu fid-dnubietom jintilfu għall-eternità. Dak huwa l-mandat tagħna aħna. L-Evanġelu huwa wisq aktar importanti mill-mirakli ta' fejqan, mirakli ta' ilsna, mirakli tisabba semmi. Alla nkarigana sabiex imwaslu l-Evanġelju illi bih u bih biss in-nies għandhom tama. Għalhekk Pawlu jgħid illi l-lut bħala reliġjużi jiddomandaw miraklu u tara fil-Vanġel kemm il-darba iddomandaw mirakli minn Ġesu Kristu. Iħidu dik xi ħaġa fenomenali. Il-Griegi ifittxu l-filosofija u l-erf. Ġifieri hemm nies li bażikament jew huma reliġjużi imma mitlufa, jew huma jilagħbuha ta' orrif imma wkoll mitlufa. U Pawlu qal imma aħna nxandru l-Kristu msallab. Pawlu qal nxandru skandlu kbir għal kulħadd. Għal kulħadd. Sew jidhirlek li inti skular, sew jidhirlek li inti reliġjuż, aħna nxandru skandlu, l-iskandlu tas-salib. Għax hemmhekk tinsab it-tama tal-bniedem. Bluwa għall-Griegi, skandlu għall-Lut, però xorta waħda ma ninsewx x'inhu l-mandat tagħna. Għaliex għax Kristu u għall-qawwa talla u l-erf talla. U l-erf talla. U iva, jiena llum inni kważi sa 40 sena miexa mal-mulej, nista' ngħid onestament, rajt mirakli folozz. Ta' saqajn jitwalu u affarijiet hekk. Però miraklu ġenwin ma rajtx. Mhix qed ngħid. Tifhmunix ħażin, mhix qed ngħid li Alla mhuwiex kapaċi jagħmel mirakli. F'din id-dinja għamilhom, se jagħmilhom, però personalment jien ma rajtx it-tip ta' mirakli li naqra dwarhom fl-Iskrittura. Intom rajtu? Għaddejtu mingħajr mirakli? Il-fatt li l-kelma talla sostnietkom u li għandkom aċċess
għat-tron tal-grazzja tal-Alla u li tafu x'inhu l-mandat u qegħdin nippruvaw iva inwasslu din it-tama lill-bnedmin? Ġesu jgħid illi dawk li jemmnu fija tassew ngħidilkom min jemmen fija mhux biss l-emejjel nagħmel jien jagħmel imma emejjel akbar minn dawn jagħmel għax jien sejr għand il-missier. Qed jagħtina raġuni għalfejn nagħmlu emejjel ikbar. Issa nkun nafu x'inhuma. Għax jien sejr għand il-missier x'ġara meta Ġesu tela lura għand il-missier bagħat l-Ispiritu Santu. Bagħat l-Ispiritu Santu illi qed għalilna l-Ispiritu Santu li jikkonvinċi lid-dinja dwar il-ġustizzja, dwar il-ġudizzju, dwar id-dnub. U xi dnubu? Id-dnub għax ma jemmnux fija għal Ġesu. U allura l-emejjel akbar li Ġesu inkarringana biex nagħmlu huma propjament li aħna kollaboraturi miegħu, ħaddiema flimkien miegħu sabiex naraw in-nies isalvaw. Però l-Bibbja qatt ma tgħid li s-salvazzjoni u t-twelid mill-ġdid jew l-konverżjoni qatt ma ssejħilhom mirakli dawn. Biex ma nħawdux il-borma biex niftehmu. Qatt ma ssejħilhom mirakli. Mirakli huwa emil sopranaturali tal-Alla fid-dinja materjali u viżibbli. Meta Alla jagħtik qalb ġdida u allura inti sta kapaċi temmel il-Vanġelu u ssir segwaċi ta' Ġesu, dak kollu ġara fil-moħba ta' qalbek. U allura mhux miraklu. By the same token meta jiġi jgħidulna li miraklu kelli kanser u fiet. Jiena meta nisma' hekk, dak naf li huwa Krista, nirringrazzja l-Alla u ngħid jalla vera li qed jgħid. Imma għandi konferma li huwa veru hekk? Għandi konferma? M'għandix. I take it at face value. Pero kwa kanser ma kienx jidher u fiq minnu mhux miraklu. Hija tabib u jista' jispjegalkom kif jaħdem il-ġisem uman. Tajjeb, il-mirakli tal-Bibbja li hemm rekordjati fil-Bibbja saru għal ġid u t-tisħieħ tal-fidi tagħna il-koll. Din hija xi ħaġa li ninsewha. Nagħmlu l-istess żball ta' Gideon. Fejn huma mela l-mirakli qalulna bijhom mis-sirjietna? Meta nfetaħ il-Baħar l-Aħmar, eċetera, u dawk l-istejjer tant fenomenali. X'sar minnhom? Dawk il-mirakli huma lina wkoll. Jiena qisni bħalli kieku kont hemmhekk. U rajt il-baħar jinfetaħ. U għaddejt minnu. Dawk il-miraklu mir-rekordjati għad tisħiħ tal-fidi tagħna. Jekk ninsew hekk, x'siwi fiha l-Iskrittura? Ġwanni possibilment eluf li għamel mirakli Ġesu Kristu. Għażel 7 u wkoll mbagħad il-qawmim mill-mewt tiegħu 8. Sabiex bil-Vanġelu tiegħu, bir-rekordu ta' 8 mirakli jikkonvinċina li Ġesu huwa l-Messija bin Alla u biex billi temnu jkollkom il-ħajja f'ismu. Ġwanni qed jirreduċi kollox għal 7 plus il-miraklu tal-qawmin. U jgħidilna dawn li ktibt huwa biżżejjed biex intom temnu u jkollkom il-ħajja eterna. Fil-kliem ieħor tmorru l-ġenna. Biżżejjed. U biżżejjed. Imma iva, nikkonferma l-fidi tiegħi meta naqra matul il-paġna u taħsbux illi għalkemm jissemmew b'mod kważi regolari l-mirakli, taħsbux li kienu jsiru b'mod regolari matul l-istorja. Infatti hija xi ħaġa magħrufa din. Il-mirakli saru fi 3 clumps, 3 perjodi distintivi. Fi żmien Mosè u Ġosuè, aktar tard fi żmien Elija u Eliżew, imbagħad fi żmien Ġesu u l-Apostli tiegħu. 3 perjodi fejn kien hemm konċentrazzjoni ta' mirakli. Però mbagħad kien hemm ukoll perjodi fejn il-poplu tal-Alla għadda xott mingħajr mirakli, però ma jfissirx li Alla kien abbanduna il-poplu tiegħu.
U jiena jagħtini x'nifhem li qegħdin ngħixu il-perjodu tal-Knisja hija dan il-perjodu. Alla jridna nimxu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. 2 Korintin 5 vers 7. Bil-fidi. X'ġifieri bil-fidi? Il-fidi hija l-assigurazzjoni ta' kull wieħed li inti ma rajtx. Illi għalkemm il-Ġesu ma rajtux qajjem mill-mewt, persważissimu illi qam bejn l-imwiet. Persważissimu. U l-mirakli m'għandi ebda dubju li għamilhom. U għamel ħafna aktar minn hekk. U l-Evanġelisti jgħidulna, Mattew, Mark, Luqa u Ġwan jgħidulna li għamel iktar li ma tajniex ir-rakkont tagħhom. Il-modija rikmandata għalina llum hija l-modija tal-fidi. Mirakli jisom il-qampina tal-allarm. Jew il-qampina tas-surmast. Forsi toġobkom iktar din. Meta s-surmast għandu 500 tifel, tajjeb kollha storbjużi, u jdoq il-qampina għall-assembli. Tajjeb it-tfal bil-mod il-mod jibdew jinġabru u jagħmlu fil-lieri skont il-klassi tagħhom sabiex is-surmast jindirizzhom. Tajjeb, idumu xi ftit, kollu ċempel qampina darba, darbtejn, 3, xejn imbagħad jaqa' il-kwiet, is-surmast jitkellem. Mela għalfejn dik il-qampina biex tiġbed l-attenzjoni. Il-mirakli huma hekk. Alla qed jiġbdilna l-attenzjoni li aħna tant aħna mferfxin u tant aħna mifxulin u tant aħna ikkonċentra fuq 1000 oġġett ieħor, irid jiġbdilna l-attenzjoni bil-mirakli tiegħu ħalli mbagħad ikellimna. Ġesu l-ewwel tema lin-nies immultiplikalhom il-ħobs, imbagħad l-għada ma rifittxuh, għallhom qed tfittxuni li ħasra biskop ħażin, qed tfittxuni għax intom kiltu b'xejn u minn għalikom ħad terġgħu tieklu b'xejn. Ma fimtu xejn, però ma fimtu xejn mill-email tiegħi. U jkompli jispjegalhom x'inhu l-iskop tal-miraklu u x'inhu l-iskop tal-miġġja tiegħu. Għala niżel mis-sema bħala l-ħobs ħaj biex aħna niklu minnu u ngħixu għal dejjem. Il-mirakli huma il-qampina tas-surmast iċċanċilha kemm il-darba, imbagħad meta l-attenzjoni tagħna hija mulej, kellimna issa. X'għandek xi tgħidilna? U Alla jkun kapaċi jgħidilna x'inhu l-Vanġelu tiegħu, x'inha l-bixara tajba li biha nsalvaw. Huwa l-aħjar metodu immaġinabbli. Alla fl-erf tiegħu hekk qiegħed jimxi magħna. Però mirakli fihom infushom huwa messaġġ ngħidu hekk illi tagħmlu ma' nies illi huma mferfxin hemm bżonn tiġbdu l-attenzjoni, Meta qed ngħid hekk l-aħwa, tifhmunix ħażin. Maħniex qegħdin niddubitaw l-omnipotenza t'Alla. Alla kapaċi jagħmel li jrid, meta jrid, kif irid, b'min irid, xejn jogħġbu fejn irid. Li qegħdin nagħmlu huwa jeħtieġ inkunu nies ta' tixxerniment. Jeħtieġ inkunu nies illi nifhmu x'inhu għan t'Alla. Li Alla mhuwiex neċessarjament marbut għax għamel mirakli fi żmien Ġesu l-Apostli li bil-fors jagħmilhom b'dik il-kwalità ta' mirakli, nemmen li Alla kapaċi jagħmel mirakli li hija kapaċi jagħmel emejjel tal-provvidenza tiegħu. Dika tiġri, speċjalment meta nitolbuh, Alla għandu mod kif weġibna ħafna drabi b'mod sabiħ u meravigliuż. U inkwantu l-martana ejjew poġġu il-batijiet tagħna qudiem mulej meta jogħġbu kif jogħġbu ifejjaqna. Jekk huwa għall-avvanz spiritwali tagħna, m'għandix dubju fuq dal-affarijiet. Tajjeb? Però l-stand tagħna sapini hija waħda ċara. Id-dinja midimba hija arroganti u tiddomanda bħal Erodi, għamel miraklu qudiemi issa li qiegħed hawnhekk, għamel miraklu qudiemi ħalli ddevertini ftit. U
dak it-tip ta' atteġġament aħna mhux irridu immorru favorih, irridu nikkontradixxuh. Il-Pentekostali immorru favorih, jafu n-nies xridu irridu jiddevertu n-nies. Irridu ħajja komda. Irridu kollox jiġhom lix. Allora, miraklu kontra miraklu, mhux hekk. Irridu nifhmu illi Alla tagħna qawwa bil-Vanġelu tiegħu illi tkisser il-fortizzi, tkisser kwalunkwe oppożizzjoni. Meta il-Sinjur li spiċċa l-inferm kien jitkellem ma' Abram fl-Luqa 16 għall-aħħar tal-kapitlu. Fl-aħħar il-Sinjur bil-tostaġni kollha tiegħu wara li kellu tant opportunitajiet f'ħajtu. Tajjeb? Jiddomanda lil Abram u għallu missieri Abram mela ibgħat il-Lazzru għand fid-dar ta' missieri għax għandi 5 aħwa biex jiġdilhom ħalli ma jiġux huma wkoll f'dal-post ta' tbatija. Abram għallu għandhom il-Mosè u l-Profeta ħajsimgħuhom. Is-Sinjur qed jgħidu għamel miraklu. Jekk tibgħatilhom ir-ruħ ta' Lazzru u tidrilhom jitwerru jikkonvertu. No. Għandhom il-Mosè u l-Profeti. X'qed jgħid għandhom il-Bibbja. Għandhom il-Bibbja. Ħajsimgħuha. U dak qallu wara bis-supervja tiegħu għax il-bniedem jibqa' impenitenti wkoll fl-infern. Le missieri Abraham, iżek xi ħadd mill-imwiet imur għandhom jindmu. U Abraham qallu jekk ma jisimgħux minn Mosè u l-Profeti lanqas jemmnu għalkemm wieħed iqum minn bell-imwiet. Laħu għandna xi ħaġa nieqsa aħna llum. Il-mulej ma tagħniex kull ma jeħtieġ għal ħajja u tjieba. Il-mulej ma forniniex bl-armatura sħiħa tiegħu biex niġġieldu kontra l-forza tad-dlam. Il-mulej ma tagħniex l-Evanġelu għall-qawwa tiegħu għas-salvazzjoni ta' kollha li jemmnu. U kif jemmnu? Għax hawn miraklu? No. Jemmnu? Il-miraklu ma jnissilx il-fidi. Qatt. Il-miraklu jikkonferma l-fidi. Il-fidi li diġà qiegħda hemmhekk. Alla tagħna messaġġ li bih nistgħu nagħmlu rivoluzzjoni sieħa f'Malta. Mhux billi ndaħħu n-nies. Mhux billi ninżlu għal-livell ta' mentalità ta' nies mitlufa. Ma biwaslulhom il-bixara tajba dwar Ġesu Kristu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.